Ma nistax ma ngħidx li l-mozzjoni li ġiet ippreżentata mill-oppożizzjoni biex iż-żonqor jingħata lura lill-poplu hi pass tajjeb. Sostna dan l-eks assistent direttur tad-Direttorat tal-Protezzjoni tal-Ambjent Alfred Baldacchino f'kumment ma' Net News. Qal anke li importanti li art tal-poplu tintuża mill-poplu. Minnaħa tiegħi jiena dan ma nistax ngħid illi mhuwiex pass tajjeb. Huwa pass tajjeb illi fiċ-ċirkostanzi post bħal dan, speċjalment f'żona fin-nofsinhar ta' Malta, fejn hemm ħafna bżonn imħabba attivitajiet kummerċjali goffi, illi il-poplu dina l-art tal-poplu ħad intuża mill-poplu. Fl-aħħar mill-aħħar jekk iż-żonqor jibqa' tal-poplu u mhux jiġi żviluppat mill-privat, il-poplu żgur li se jigwadanja. Qal anke li ż-żona bħalma hi iż-żonqor għandha valur li ma nistgħux inkejluh. Il-gwadan illi il-poplu se jakkwista mill-aspett soċjali, mill-aspett ekoloġiku, ta' biodiversità, mill-aspett finanzjarju se jkun ferm u ferm ikbar milli qatt din ir-roqa illi bħalissa qed tiġi diskussa jista' jkollha finanzjarjament kontribut finanzjarji għall poplu kollu. Dawn għandhom valuri li ma nkejluhx u l-valur tagħhom jisboq bil-kbir kwalunkwe valur ieħor li jkun imkejl biss mill-aspett finanzjarju. Fil-kumment tiegħu Alfred Baldacchino spjega x'inhu l-qofol tal-mozzjoni mresqa mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Il-qofol tal-mozzjoni huwa li din l-art tiżdied mal-kumplament taż-żona fejn hemm ippjanat il-park tal-Ilmadar. Allura min-naħa tiegħi meta tara illi dan il-park sa jiżdied b'arja illi sa tibqa' mhux żviluppata, jiena nara li din ħadd toffri iktar opportunità lill-poplu. Din il-ġimgħa l-Oppożizzjoni ppreżentat mozzjoni sabiex l-art fiż-żonqor fil-limiti ta' Marsa Scala tintrat lura lill-pubbliku u mill-ġdid issir parti mill-Park Nazzjonali tal-Ilmadar.